Adrian Delija permezz ta' post fuq Facebook appella lill-Gvern biex jieqaf ikun inuman u s-sitwazzjoni preżenti ta' persuni li b'disprament qed jistennew l-għajnuna tingħatalhom l-għajnuna. Fl-istess waqt sostna li l-membri stati fl-Unjoni Ewropea għandhom ukoll jerfgħu responsabbiltà skont kemm tassew il-pajjiż tagħhom jiflaħ. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li Malta hija pajjiż żgħir, fiżikament waħda mill-aktar stati żgħar fid-dinja u għalkemm qalbna kbira ma nistgħux nassumu responsabbiltà ta' pajjiżi li huma ferm akbar minna meta tiġi għall-immigrazzjoni. Huwa qal li bħalissa huma l-ħafna li qed igawdu l-vakanzi tas-sajf, iżda madankollu ma nistgħux ninsew id-dmir tagħna biex inħarsu lil dawk vulnerabbli fil-Baħar Mediterran. Adrian Delija jappella biex inwarbu l-populiżmu meta tidħol il-ħajja. Fid-dawl ta' dan kollu Adrian Delija saħaq li l-Partit Nazzjonalista lestijin lill-Gvern biex dan il-każ jittieħed quddiem l-Ewropej fejn tiġi diskussa tassew b'serjetà din il-kriżi. Huwa qala billi qal li Malta hija gżira żgħira biex immexxu bl-eżempju u nqumu l fuq mill-populiżmu u narfu nagħtu il-ħajja umana priorità. Intant il-UNHCR, l-Aġenzija ta' Refuġjati tan Nazzjonijiet Uniti, appellat lill gvernijiet Ewropej biex jerfgħu ir-responsabbiltà u jsalvaw lil 507 immigrant li jinsabu f'nofs il-Baħar Mediterran. Hija qalet li ħafna minn dawn l-immigranti huma persuni li qed jaħarbu minn konflitti kbar fil-Libja u għalhekk għandhom bżonn jingħataw kull għajnuna umanitarja possibbli u kif ukoll protezzjoni.